L-aħħar tas-sena kien hemm ħabib tiegħi għalli isma' għalli tittiġi miegħi ħajkun hemm ċerimonja tal-ayahuasca. Qedlu iva. Spiegħana x'inhi ayahuasca. Rasi ma kont naf x'inhi, qas kont fittixt fuqha, ġast ħassejt dik ir-resonanza, ħassejt ajwa, all right. U qedlu ejja morru. U għamilta fl-aħħar ta' Jannar. Tal-im sena. 2015. 2015. Sana wara program. F'Jannar ta' 2014 ħriġt, Jannar 2015 għamilt l-ayahuasca. Sejwin vera reċentament, smajt bi għadda l-istra ayahuasca. Spiegħana għaxxini l-ayahuasca jek, mod ġenerali. Mela hija bruja forma ta' teħ li tiġi mill-tradizzjoni ta' South America, Amazonian tribes. Ok. Fej fi spazju safe, kontenut ma' xaħat li jaf xinu jagħmel ta' esperjenza. Inti tixrob dat-te, fej hija psychedelic ukoll ħajkollok visions. Jiena kelli viżjoni fej mort fil-passat. L-istess kont sibt ruħi fil-kurutur qed nistenna l-metadon fil-ħabs. Balla remettar u ġew sejjer it-toilet. Fil-ħsieb jew vera? Vera, tara ħsibijiet visually isek jaġġo film, kollu jinbidel minn ħaġa jew l-oħra qed tgħixu u għex barra minn ġismi. Ħin minnhom qiegħed mindut. Naf li qiegħed mindut. Qed nara l-sieħbi ġej minn naħa l-oħra imma fl-istess ħin jien sieħbi wkoll. Qiegħed hemmhekk bajnejja magħluqa. Qiegħed f'sieħbi, qed nara l-sieħbi u minn dut qed nistenna l-sieħbi ġej. U qed nesperjenza dik sakemm ma vera ġejdejja. Tipo kont qiegħed hekk għalli met int all right. Kont qed naraħħa minn barra wkoll il-ħaġa, apparti li bajnejja magħluqa u ċappadlam. Jiġifieri għax ħaġa tal-ispirtu u enerġija barra minn ġisem. Imma l-ġisem jitnaddaf b'mod li qatt ma rajt. L-affarijiet li joħroġu minn ġisem tgħid daw fejn kienu. Ġifieri fizikament, tipo materjalment. Remettaru fit-toilet tgħid imma daw fejn kienu. Xi kollu partikolari differenti. Fejn kienet dik il-kwantità kbira, fejn kienet storjata ġol ġisem. Letteralment. Tipo litri fuq litri. Estra. Imma tixrob litri fuq litri, ġifieri tixrob ta' silma. Kif għadek qed tagħmel xi ġimgħa dieta aħjar. Ġifieri ġisem nadif, imma dawk ġifieri mhux marbut ma' l-affarijiet li nieklu jkunu. Ma tantx nistema esperjenza pjaċevoli. Għal min għandu daw il-blockages fuq remettaru toilet mhix pjaċevoli, imma jew ħanaħdmu jew ħanoqgħod neħel mal-fatt li rrid nirremetta.